L-arkitettura, l-istorja u x-xeni pittoreski ta' pajjiżna se jerġgħu jiddominaw partijiet minn film blockbuster. Dan kif Malta se tintuża l-ġbid tal-film Jurassic World 3 li mistenni jidher fis-swali taċ-ċinema l-ewwel darba f'Ġunju tas-sena d-dieħla. Il-ġbid f'Malta mistenni jibda f'Mejju li ġej u għalih se jintużaw partijiet differenti tal-gżira, inkluż il-kapitali Valletta. Dan il-film, l-aħħar minn din is-sensiela, huwa s-sitt wieħed wara l-ewwel u l-oriġinali Jurassic Park ta' Steven Spielberg li kien ħareġ fl-1993. Fost l-atturi li mistennija jirfsu gżiritna l-ġbid ta' dan il-film hemm Sam Neill, Jeff Goldblum u Laura Dern. Id-direttur tal-film se jerġa' jkun Colin Trevorrow u minn barra Malta, ix-xeni l-oħra li se jservu ta' sfond għad-dinosawri se jinġibdu f'Vancouver fil-Kanada, fil-Hawaii u fi-studios f'Londra. Din l-aħbar tawgura tajjeb ħafna l-industrija tal-films f'Malta. Bl-2019 ukoll kienet sena ta' suċċess għal pajjiżna li attira 21 produzzjoni internazzjonali il bejniethom ħallew 40 miljun euro fl-ekonomija Maltija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.